Stħarriġ li sar fost 100 negozju tal-familja f'pajjiżna mill-Kumitat tan-Negozji tal-Familji fi ħdan il-Kamra tal-Kummerċ wara li fost l-ogħla prijoritajiet għal dawn in-negozji hemm dawk li jżommu l-ħaddiema magħhom li jtejbu l-profitti tagħhom u li jtejbu l-istruttura organizzattiva tagħhom anke permezz ta' investimenti foqsma diġitali. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fil-Kamra tal-Kummerċ u l-indirizzata wkoll il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Miriam Dalli. Dwar dan l-istħarriġ One News tkellem ma' Silva Mifsud li huwa chairperson tal-Kumitat tan-Negozji tal-Familji fi ħdan il-Kamra tal-Kummerċ. Huwa spjega l-punti saljenti ta' dan l-istħarriġ li jindika kif fost l-oħrajn il-maġġoranza tan-negozji tal-familja f'pajjiżna għandhom pjan strateġiku mħejji jew inkella għandhom l-intenzjoni li jħejju wieħed. Irrimarka wkoll kif b'mod pożittiv in-negozji ta' dan it-tip f'pajjiżna qed jimxu l qudiem lejn investimenti fid-diġitalizzazzjoni u dawk favur l-ambjent u favur aktar sostenibilità. L-importanza akbar li qed jagħtu lejn l-ambjent. Qed jifhmu dejjem aktar illi biex ikunu kompetittivi u biex ikunu ikollhom impatt inqas bil-operat tagħhom fuq l-ambjent u jnaqsu l-ispejjeż għax ċertu soluzzjonijiet ambjentali minkejja jitolbu investiment tnaqqas l-ispejjeż rikorrenti. L-ispejjeż rikorrenti fl-enerġija, l-ispejjeż rikorrenti fil-ħela tal-enerġija wkoll qed jagħtuhom importanza akbar. Mifsud faħħar ukoll l-iskemi tal-Gvern fosthom dawk li qed jingħataw permezz tal-Malt Enterprise li qed ikunu ta' xprun importanti biex dan isir. Huwa importanti ħafna li l-family businesses jġibu l-għajnuna li hemm bżonn bil-professjonali biex jgħinuhom jersqu lejn dawn l-iskemi u jagħmlu l-massimu minnhom. Għaliex dawn huma ġiex oqsma li ħajjejnu ħafna l-family businesses jilestu ruhom u jkunu iktar attrezzati għall-futur. Rabtet ma' dan ukoll il-Ministru Miriam Dalli f'indirizz li għamlet waqt il-preżentazzjoni ta' dan l-istħarriġ hija sostniet li fost oħrajn hemm skema li tgħin lin-negozji tal-familji fi żminijiet ta' tranzizzjoni u anke b'servizzi ta' medjazzjoni u konsulenza. Rajna kif qegħdin ngħinu wkoll fejn tidħol konsulenza, fejn tidħol medjazzjoni, kif nistgħu naċċertaw u ninċentivaw anke trasferiment ta' biżness tal-familja minn ġenerazzjoni għall-oħra inter vivos, meta l-ewwel ġenerazzjoni tkun għadha ħajja. Għaliex nemmnu li b'dak il-mod meta inti jkollok pjan strateġiku ta' fejn trid tmur, meta jkollok pjan ta' suċċessjoni minn ġenerazzjoni għall-oħra nistgħu verament naċċertaw is-suċċess ta' dawn it-tip ta' negozji f'pajjiżna. Il-Ministru Dalli enfasizzat l-importanza tal-għajnuna tal-Gvern għan-negozji tal-familja u qalet li n-negozji ta' dan it-tip huma parti kruċjali mill-ekonomija ta' pajjiżna.